Il-Ministru għad-Dialogu Soċjali, Affarijiet tal-Konsumatur u Libertajiet Ċivili Helena Dalli kienet nominata l-onur Hero of the Year u rebħet. Din hija kategorija mill-European Diversity Awards li mit-tnedija tagħhom 6 snin ilu saru wieħed mill-iktar avvenimenti prestiġjużi u rispettati fejn tidħol id-diversità. Il-Premju Hero of the Year jingħata lil min ikun is-siela ta' diversità, ħadem biex jagħmel differenza u serva ta' ispirazzjoni għal ħaddieħor. Fl-2 u nofs pajjiżna esperjenza bidla sħiħa fil-kamp ta' libertajiet ċivili, kambjamenti li wasluna fil-quċċata ta' klassifiċi dinija għal dak li għandu x'jaqsam ma' leġiżlazzjoni u implementazzjoni ta' miżuri favur il-komunità LGBTIQ, sforzi li qed tirrikonoxxi il-komunità internazzjonali. B'hekk il-European Diversity Awards irresqu lejn xulxin nies mid-dinja politika, l-ispettaklu u n-negozju b'kisbiet li huma rikonoxxuti b'rabta mal-avvanzi fid-diversità fejn jidħlu razza, età, orjentazzjoni sesswali, diżabilità, identità tal-ġeneru u twemmin. U dawn huma kollha affarijiet li kulħadd jixtieq li jkollu fis-soċjetà tiegħu, mbagħad li tkun rikonoxxuta minn entità Ewropea illi qiegħda tgħid dan il-pajjiż mhux biss miexi il-qudiem f'dawn l-oqsma imma qiegħed fost ta' quddiem net.